Il-Prim Ministru Joseph Muscat fetaħ kawża fil-Prim Awla tal-Qorti Ċivili kontra Mar Gaffarena u martu Josiel Gaffarena. Dan kif wieħed fl-ewwel reazzjoni tiegħu għar-rapport tal-Awditur Ġenerali li fost l-oħrajn innota li l-kumpens li jingħata kien aktar minn dak mistħoq. Il-kawża titlob il-qorti biex tħassar it-trasferimenti kollha li saru brabta maż-żewġ kuntratti ta' tpartit ta' artijiet u assi li kienu proprjetà tal-Gvern u biex il-qorti torna li jintrat kollox lura. Flimkien mal-kawża ġew preżentati wkoll mandat ta' sekwestru għall-ammont li ġie mħallas fi flus lil Kopja Gaffarena u mandat ta' inibizzjoni fuq it-trasferiment ta' proprjetajiet mogħtija lilhom bit-partit. Il-Prim Ministru fetaħ dil-kawża bħala membru parlamentari. Fil-fatt l-avukat Robert Abela jispjega kif il-liġi tagħti poter lil membri parlamentari sabiex jiftħu kawża fil-qorti sabiex jannullaw trasferimenti ta' art. Il-kawża sa fejna fien hija l-ewwel kawża ta' dan it-tip li qatt saret minn membru parlamentari. Għandha saħħa legali u għandha messaġġ politiku b'saħħtu ħafna. Għandha saħħa legali għaliex min għamilha li f'dal każ insert tal-Prim Ministru u wkoll l-Avukat Ġenerali qegħdin jibgħatu messaġġ b'saħħtu illi dawn it-tip ta' irregolaritajiet mhumiex se jiġu tollerati. U hekk ukoll il-messaġġ politiku għandna l-ewwel darba il-kap tal-Gvern illi qiegħed jirrikonoxxi illi sar żball u qiegħed jaġixxi biex iħassar dak l-iżball. L-avukat Robert Abela jinnota kif il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil flimkien mal-membri tal-Oppożizzjoni kellhom kull dritt bħala membri parlamentari jiftħu din il-kawża li minflok infetħet mill-Prim Ministru. Mela inti kellek sitwazzjoni fejn il-membri tal-Oppożizzjoni ilhom għal xhur twal jgħidu hemm irregolarità, ilhom għal xhur twal jikkritikaw lill-Gvern talli qatt jordna li u jitlob l-investigazzjonijiet jew jistenna l-eżitu ta' investigazzjonijiet għax fil-każ tan-National Audit Office ma kienitx mibdija mill-Gvern l-investigazzjoni, imma l-Gvern kien beda wkoll l-investigazzjoni tiegħu tal-IAID, ikkritikaw lill-Gvern illi qatt jistenna l-eżitu ta' dawn l-investigazzjonijiet, però fl-istess waqt ħadd mill-membri parlamentari tal-Oppożizzjoni ma għamlu l-kawża li għamel il-Prim Ministru llum biex jħassru dawk it-trasferimenti tal-proprjetà kif kellhom kull dritt li jagħmlu. B'hekk il-Prim Ministru wettaq fi ftit sigħat l-ewwel minn serje ta' miżuri fl-immedjat li ddikjara li se jagħmel brabta ma' dan il-każ li huwa frott nuqqasijiet kbar li ilhom is-snin twal jeżistu fid-Dipartiment tal-Artijiet.